Illum nagħmlu t-tifkira ta' tnissir bla teba tal-Verġni Mqazza Marija. Il-fest solenni ta' tnissir bla teba tal-Madonna li tiġi 9 xhur qabel il-festa ta' twelid tagħha fit-8 ta' Settembru fakkarna fit-twemmin nisrani li l-Madonna kienet meħlusa minn kull teba tad-dnub oriġinali sa mill-bidunet ta' tnissil tagħha fil-ġuf ta' Omma Sant'Anna bis-saħħa tal-merti li kellu jikseb Ġesu. Għalhekk it-tnissil bla teba tal-Madonna kien jiddependi mill-merti ġejjina ta' bina Ġesu, għad li fi żmien sar qabilhom. Billi Marija kienet il-mażura ta' Alla biex tkun Om Ġesu, Alla żejjina bi grazzi u rigali speċjali. Bħala Eva l-ġdida, iġabet ħajja ġdida fid-dinja permezz tal-iben divin tagħha. Din il-festa kienet ilha tiġi ċelebrata fil-Knisja tal-Lvant sa mis-7 seklu u daħlet fil-Knisja tal-Punent fid-9 seklu. L-ewwel li jgħallmu d-dottrina ta' tnissil bla teba ta' Marija kienu Edmar ta' Xentibri u Patri Franġiskan Duns Scotus. Fl-1854 il-Papa Pju IX ipproklama bħala Domma tal-Fidi. Fl-1858 fl-Ort il-Madonna kkonfermat id-Domma meta stqarret istess lil Santa Bernardina, jiena l-Immakulata Kunċizzjoni.